Jgħidu li l-klieb huma l-akbar ħbieb tal-bniedem. Jagħtuk imħabba li ma bħala u jekk f'mumenti tħossok waħdek, il-kumpanija tal-kelb żgur tqawwilek qalbek. Għal-bosta, il-kelb huwa l-annimal preferut fid-dar. Min jaddotta minn wieħed mis-santwari u hawn min jagħżel li jixtri. Iżda qabel ma wieħed jixtri għandu jkun jaf x'għandu jfittex biex jassigura li qed jixtri kelb b'saħħtu. Tkellimna ma' Mary Rose Spiteri, segretarja tal-Malta Kennel Club. Hija qaltilna li bħala klab jassigura li l-klieb irreġistrati magħhom ikunu tal-ogħla kwalità. Allora qed nippruvaw nedukaw in-nies illi jagħmlu da. Jitolbu il-pedigree jaraw illi l-kelb huwa reġistrat mal-klab tagħna u jaraw li ma jiġux ma' xulxin. Jiena biżejjed jgħidli il-kelba tiegħi għandha dal-isem pedigree name. Ta' dal li tħajjart nammar miegħu għandha dal-isem. Niċċekkjalu, ngħidlu okay, go ahead. M'għandekx problemi għall-pedigrees. Is-Sinjura Spiteri komplet tispjegalna li biex jinqataw l-abbużi ħatru 3 veterinari biex il-membri tagħhom ikunu jistgħu jagħmlu l-klieb u jagħmlu test ta' DNA tal-ġenituri u tal-ġriewi ta' 8 ġimgħat bi prezz imraħħas. Dan il-ftehim sar bħala serħan il-moħ li l-klieb ikunu tal-ġenituri vera li jkunu mniżla fuq il-pedigree. Min ikun breeder serju għal sewwa għamlu. Min ikollu motivi oħra jew jaħsibha mod ieħor ħanajdu hekk. Ma moġbithomx għax dina jidħlu naqra spejjeż. Di għandek spejjeż għal kull papi. U meta staqsejnija li maratet huma l-aktar popolari fost il-Maltin, Dlonk qaltilna li huma l-King Charles u French Bulldogs bħala klieb żgħar. Imma min ukoll jippreferi il-klieb kbar. German Shepherd, il-Golden Retrievers, il-Labradors, ħadu ħafna, qed iġibu ħafna minn barra. Qed iġibu ħafna, hemm ħafna iktar rażezza bħalissa. Boxers, hemm ħafna rażezza klieb li favoriti man-nies.